Dejan Zivanov ta' 29 sena mis-Serbja u li qod il-qawra nżamm arrestat wara ġie akkużat li darab gravi liż-żagħżugħ Pollak li s-Sibt li għadda kienet jiddeverti f'Paċeville. Il-każ seħħ fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt fi triq San George Paċeville. Filmat li xandar fuq Television Malta wara l-akkużat jagħti xeba kbira liż-żagħżugħ Pollak Macy Ziluk. Fil-filmat iż-żagħżugħ jidher bil-mobile feed u jieħu filmati jew ritratti ta' stabbiliment tad-divertiment fid-direzzjoni tal-akkużat. F'ħin bla waqt wieħed mill-bouncers ħareġ minn Havana u der jiġri fid-direzzjoni tal-vittma. Hawnhekk tajjarlu l-mobile min idu beda jagħtih doċċ. Miegħu ingħaqdu oħra li komplew jagħtuh bis-sieq. Iż-żagħżugħ ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li weġġa gravi. Madankollu TVM irrapporta li l-Pollak ħareġ mill-isptar. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija mill-Asa ta' San Ġiljan waslu għall-arrest ta' Zivanov li jidher fil-filmat jaggredixxi liż-żagħżugħ. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Gallia l-akkużat li bes kollox iswed der kalm u jġab mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Huwa qal li jaħdem bħala uffiċjal tas-sigurtà anke jekk m'għandux il-liċenzja biex jagħmel dan ix-xogħol. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Joseph Sherry akkuża wkoll is-Serb li kiser il-paċi pubblika. Il-Maġistrat ordnat sabiex is-Serb jinżamm arrestat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.